Minn mindu Clodetta Bella Baldacchino ġiet eletta bħala membru Ewroparlamentari l-bieraħ filgħaxija, l-attakki min-naħa ta' Simon Busuttil għadhom ma waqfux. Fil-Parlament il-bieraħ Simon Busuttil qal li l-Partit Laburista qed jibgħat persuna tirrappreżentana fil-Parlament Ewropew akkużata bi frodi. B'reazzjoni għal dawn l-attakki min-naħa tal-kandidat tal-ħatra ta' kap nazzjonalista Simon Busuttil, il-Partit Laburista qal li dan l-attakk personali fuq Bella Baldacchino huwa tal-misħija. Jidher bl-iktar mod ċar jgħid il-Partit Laburista li Simon Busuttil għadu ma tallem xejn jew ma jridx jitgħallem li l-poplu ma jridx aktar l-istil ta' politika li huwa fassal ħaddan u lider illi għadu jemmen fiha. L-attitudni ta' Simon Busuttil hija aktar ta' għajb meta wieħed iqis li bħala avukat jaf sew li persuna għandha tibqa' preżunta innoċenti sakemm ma jkunx ippruvat kontra. Il-Partit Laburista kompla jgħid li Simon Busuttil qed jipprova jimmonta sitwazzjoni biex jagħmel gwadan personali fit-tilqa' tiegħu għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan l-istil ta' politika żgur ma jawgurax tajjeb għall-futur, jgħid il-Partit Laburista. Sa dan it-tant waqt seminar imtella mill-Malta Business Bureau l-Uffiċċju tal-Informazzjoni tal-Parlament Ewropew f'Malta sar dibattitu bejn it-tlet membri Ewroparlamentari nisa li ġew eletti l-bieraħ. Marlin Mizzi saħqet li hija ser taspira li tassisti l-intrapriżi u n-negozji bl-għajnuna tal-Kamra tal-Kummerċ. Żiedet tgħid li fl-Unjoni Ewropea hemm ħafna sfidi iżda anke opportunitajiet kbar għal dawn in-negozji u li jisser tagħmel milli tista' biex tnaqqas il-burokrazija u biex il-kummerċ jimxi mingħajr xkiel. Min-naħa tagħha Roberta Metsola Tedesco Trickas qalet li lesta tikkollabbora ma' membri Ewroparlamentari oħra biex flimkien isolvu l-ostakli li jeżistu. Bħaż-żewġ Ewroparlamentari l-oħra eletti, Clodetta Bella Baldacchino qalet li se jkollha uffiċċju hawn Malta biex tkun tista' żżomm kuntatt man-nies u tisma' l-problemi tagħhom biex bekk jifhmu lil xulxin u jsibu soluzzjoni biex jimxu l qudiem.